B'investiment ta' 17 miljun euro tnieda pjan strateġiku biex il-widien f'pajjiżna jiġu maniġġjati b'mod aħjar. Dan qed isir b'kollaborazzjoni bejn Parks Malta u l-Aġenzija tal-Enerġija u l-Ilma u b'kofinanzjament minn fondi Ewropej biex flimkien mal-immaniġġjar tal-widien jiżdied ukoll l-għarfien xjentifiku tal-widien f'Malta u Għawdex. Fil-fażijiet preliminari ta' dan il-pjan diġà saru studji dettaljati dwar l-ekoloġija u l-idroloġija fiżjed minn 80 kilometru ta' widien. Dawn id-dettalji waslu għall-pjan imħabbar flimkien ma' gwidi tekniċi fuq is-sistema tal-widien f'16 lokalità Malta u Għawdex. Il-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli qalet li fl-ewwel fażi ta' dan il-pjan li minnu Parks Malta se toħroġ €1,800,000 ewro s'issir konsultazzjoni pubblika bilan li l-widien ikomplu jisservu ta' attrazzjoni kemm għal Maltin kif ukoll viżitaturi f'pajjiżna. L-antana huwa li jkollna studju ċar stampa ċara tal-widien kollha f'pajjiżna biex hemmhekk inkunu nistgħu nagħtu l-aħjar esperjenza għall familji Maltin u Għawċin. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Enerġija u l-Ilma Michael Farrugia semma li l-Aġenzija tal-Enerġija u l-Ilma se tkun qed tara li f'dan il-proġett titwettaq il-politika tal-ilma tal-Unjoni Ewropea u li tqajjem għarfien li l-ilma huwa riżors skars. Is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi qal li l-fondi Ewropej allokati għal din l-inizjattiva huma l fuq mill-pakkett finanzjarju Ewropew 2014-2020. Dan il-master plan se jkompli jgħin biex nilħqu miri kemm ambjentali kif ukoll fuq kollox affarijiet relatati mal-ilma, il-passaġġ tiegħu minn ġewwa l-widien li jorbot ukoll ma' diversi inizjattivi oħra li għaddejjin permezz ta' dan il-proġett.